Dal-waqt niltaqgħu Mike naħseb hekk għandi feeling jien. X'kultant nikkomunikaw bil-WhatsApp. Mela, fidejkom Fejn Thobb il-Qalb. Kemm derrejtni ħażin biex inderri neħtieġ li nkun dej. Kemm kien jiswili li qatt ftit attent int l-ilma ġieri ħajn taffej. Nħoss qribi kull ħin nitkellem waħdi u ndor f'nofs tal-lejl. Jekk mhix imħabba li għandi għalik, għada xemx mhux tila tur is-sejl.